Il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jippersisti bin-narrattiva tat-timeline tal-Maġistrat Gabriella Vella brabta mal-eluq tal-inkjesta tal-Vitals. Dan kif il-ħadd filgħodu l-mexxej tal-Labor komplajati xifhem u jallega minn kliemu illi il-Maġistrat Vella kellha xi interessi ulterjuri biex talaq l-inkjesta Vitals u sussegwentament jitresqu l-qorti l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien fost oħrajn mal-ex Ministri Chris Fern u Edward Cicluna biex b'xi mod jew ieħor jiġi affettwat ir-riżultat elettorali tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Narrattiva li kontinwament kien jimbotta matul il-kampanja elettorali flimkien ukoll mal-biża' tal-babaw immaġinarju tal-establishment. Fil-ftuħ tas-sena forensi sansitra l-Prim Imħallef Market Kuti kundanna tali diskors illi ipoġġi fil-periklu lill-ġudikatura jew sansitra jittanta jintimida jew ixekkel lill-ġustizzja. Il-ħadd filgħodu intervistat minn 3 ġurnalisti mill-PBS, Moto Today u The Malt Independent Abela insista fuq it-timeline fl-istess waqt illi qal li seta' poġġa kliemu aħjar iżda f'nifs ieħor kompla jixħed id-dubji fuq il-ħidma tal-Maġistrat Gabriella Vella. Wara l-elezzjoni ma smajniex iżjed il-kelma establishment. Għadek temmen li jeżisti establishment li qed jagħmel ħsara lill-Partit Laburista jew dik kienet xi tattika ta' qabel l-elezzjoni? Mhix kwistjoni ta' tattika, kienet kwistjoni ta' tkellem fuq timeline ta' dak li kienet jiġri dakinhar li ħalli li ċertu diżappunt dakinhar stajt forsi kummentajt b'mod iktar kalibrat mela ma kienx hemm iva. Il-timeline jibqa' dak illi hu, ġifieri il-timeline ħadd ma jista' jgħid illi kien ma kienx dak li kien. Mistoqsi fuq dak illi qed iħasseb lil poplu ċoello li tal-ħajja l-popolazzjoni u traffiku qabel insista li wara r-riżultat elettorali ta' 8 ta' Ġunju fem l-inkwiet tal-familja Maltin u Awċin u għaldaqstant daħħal emenda qawwija fuq il-ħaddiema barranin illi jaħdmu fuq il-food couriers u dawk tal-White Fi kliem sempliċi ħafna farfar id-diżappunt tar-riżultat fuq dawn il-ħaddiema partikolari. Wara minn hekk, b'mod mill-aktar reattiv kif issa solitament jagħmel, ħass biss illi kellu jieħu azzjoni għaliex tilef eluf ta' voti. Mistoqsi kif se jsolvi il-kriżi ta' traffiku, Robert Abela kompla jgħid illi l-ħinijiet ta' deliveries fost oħrajn m'għandhomx isiru fil-ħinijiet tar-rush hour ta' filgħodu weda illi issa ilu jagħmel għal żewġ budgets infila. U brabta mal-metro, il-ftit tal-jiem qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, nefaq ftit aktar minn 400,000 euro minn but il-poplu biex jippreżenta dan il-proġett, issa qed jgħid li l-idea tal-Malta Metro ħadet pawża twila minħabba l-partiġaniżmu. Ironikament qal li hemm bżonn ta' qbil ukoll fis-settur tas-saħħa minkejja l-appelli kontinwi tal-Partit Nazzjonalista biex il-Gvern isib soluzzjonijiet mill-aktar fis għal dawn iż-żewġ setturi illi għaddejn minn kriżi kontinwa. Badna l-proposta tal-oppożizzjoni li kienet it-tram. Meta nitkellmu dwar trasport tal-massa. Badna l-proposta tal-Gvern li kienet il-metro. U żewġ partiti intilfu dwar min kellu l-aqwa studji li jgħidu għandix tkun il-metro jew it-tram. Bil-konsegwenza li sallum il-ġurnata id-dibattitu qisu nqatel għaliex waqa' fil-partiġaniżmu. Jena rrid nara li jkollna konverġenza. Ejja nidentifikaw verament dan il-pajjiż x'inhuma l-aqwa sistemi ta' trasport li jeħtieġ. U nemmen li din hija bħas-saħħa dawn huma temi li il-partiti politiċi maġġuri għandu jkollhom element ta' konverġenza dwarhom. Intant ħareġ kontra l-Ministru tat-Traffiku Chris Bonnet meta Abela qal illi ma jaqbilx mal-kastigi biex jissolva traffiku wara illi l-istess Bonnet ħareġ bl-idea illi s-sewwieqa iħallsu taxxa żejda. Illi niddiżinċentiva billi nintroduċu piżijiet ġodda mhix il-politika li tant nemmen fiha. Wasal iż-żmien ukoll nieħdu deċiżjonijiet ibsin. Illi kollha kemm għandna segwiċċju, pereżempju li jkollok liċenzji tal-karozza, number plates illi jekk tużhom f'ċertu ħinijiet inti tħallas kont id-distanza li tokkupa. Dejjem hemmint il-riżultati negattivi u riżultati morri tagħtik. Francesco Catania, Net News.